Dorodu xtaqna netkellmu wkoll dwar din l-inizjattiva dall-impemm minn Cyber Security Malta li naqdet flimkien mal-Pulizija Internazzjonali Interpol sabiex permezz ta' din il-kampanja l-ġdida jgħinu sabiex tkun miġġielda il-kriminalità diġitali. U magħna Dorodu għandna l-Efrem Borg sabiex miegħu nitkellmu dwar din il-kollaborazzjoni li Cyber Security Malta qiegħda tagħmel flimkien mal-Interpol. Kollaborazzjoni f'xifti tiegħu wisq fiha nifisha ambizzjuża għaliex hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar entità internazzjonali ta' ċertu portata. Rajna żieda sostanzjali ta' kampanji għarrieqa illi jippruvaw jieħdu vantaġġ ta' situazzjoni delikata li għandna. Għalhekk kont ġej Efrem, f'pajjiżna l-kriminalità diġitali hija realtà, hija problema kbira. Hija realtà li nifaċċaw kuljum, partikolarment f'dan il-perjodu. Ġifieri rajna żieda sostanzjali f'dan il-perjodu u għal-lavur jo investejna fl-għodot, naħseb li l-ikbar arma tagħna biex nikkombattu dan it-topic, dan it-tim ta' campaigns, u għal-awareness. U għal-emmek titħol Cyber Security Malta. Cyber Security Malta ġiet infassla. Numru ta' snin ilu biex tipprovdi kampanja ta' għarfien fuq Cyber Security il-poplu in ġenerali ma' wkoll setturi partikolari wkoll.